Issa għandna l-Joseph Merci tal-Country Terrace, naturalment, għawdex kemm għad tisemmi dan il-restorant għal diversi raġunijiet, illum għandek żewġ awards marbutin ma differenti. Iva, marbutin għax marbutin naturalment ma fondament ma l-imbit, imma fattualment huma totalment differenti għax għandek wieħed fuq local wines, fejn għandek local produce, fejn għandek Meridiana, għandek il-winery soħra palma Sovin, palma huma delikata u għandek ukoll il-lum il-ġurnata ta' betta li huma very well not local produce ma very well imma u għaffat li meta jkollok restaurants li għet juru fiduċa ukoll fil-prodotti ta' pajizu għal-Malta għalina xi ħaġa li tiġi apprezzata ħafna. Iva, tiġi apprezzata raġuniet ta' għax aħna għandna kapaċità kbira li nipproduċu mbit ta' kwalità. Għandna fil-fatt ħafna mill-wine making sejdulna x'history għandna ġa Malta, għandna history fem fenomenali. Li tmur back in years. Back in years, right behind Georgia, xin I my fundamental wine making it Georgia in the world, but after very becomes close. Malta, Malta, Malta. Taja, u għawek għanna t-nej minnis, dej zewġ zaza, u il-tifla tijaj, Zoja. You are more Nano Farka. I'm not going to be able to do it. Mux jistudja, u għagraduat fl-IT, imma fl-istess ħin jinżel ukoll it-tina daqqatit fl-operat, fl-operat tal-restaurant. Għan kemm għagħa xej qalbu maqsuma, ġifieri, qalbek maqsuma u xej. Kemm xej maqsuma, eħe. Maqsuma, mbagħad inti qed turi dawn iż-żewġ awards li tidher kbur ħafna bihom. Vera, u kemm jista' jkun uri, kemm jista' jkun is-support tiegħi lejn kantu tersu l-Joseph ovvjament fejn nista' ngħinu. U vera kburi bil-achievement tiegħu. Għadkont immaġin għed kun għed taħdem viċin f'ambjent ta' restaurant? Onestament, ingraduat fl-IT bħalma l-Joseph, so għatma għad nimaġin għakom ta' pozizjoni imma għak jgħatin holding zewġ awards fħal dawn, so kemm l-IT titħol literalment kull kien. Allura, ġivi moħħok mistrieħ inti. Ta' vera. Tajjeb ġew, nawguralek ħafna għal-futur. Thank you very much. Thank you. Nawguralek illi. Nerġaw narawk ħalda s-sirintni għal din il-. Għanzi bil-qalb kollha, ma nistgħux li.